Inselmulkom. Hekk nilqgħukom għat-tifħir ta' sbieħ il-jum illum is-sibt tal-ewwel ġimgħa. Ser nagħmlu s-salmi tal-ewwel ġimgħa u l-innu u l-affarijiet l-oħrajn minn tal-Verġni Marija f'jum is-sibt. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u bim Marija ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ li l-blata salvazzjoni tagħna. Ners quddiem u bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bim Marija ejjew nadurawh. Innu mill-komun tal-Madonna. Sid glorjuża li filoli fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għaxint bħalibek safis ejt il-dak li ħalqek. Bibnek sawejtinna l-ħsara, lidnu bteva ġibet fuqna, bitjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jitflu s-sema. Inti l-bib tas-sultanoli, bib li minnu dawl feċ fuqna, ħajfirħu l-ġnus mifdija, għax bik verġni sabu l-ħajja. Għamel int li nsebħu f'kollox, l-Missier il-Kristu ibnek, u l-Ispirtu li bħal blibsa, taġmil kbir zejnuk bil-grazzja. Amen. Mulej indawar għajnejja sa minn sbieħ il-jum. Qalbi kollha ngħajatlek, weġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani jint u inħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-sebħ nitlob il-għajnuna u fi kliemek jien nittama. Bajnejja miftuħa tul is-sarit tal-lejl, jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej fit-tiba tiegħek u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Imminti ħdejja mulej, sewwuma l-kmandamenti tiegħek. Jien inni naf mill-preċetti tiegħek li għal dejjem int waqqafthom. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej indawwar għajnejja sa minn sbieħ il-jum. Qawwieti u għanjiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u rikkieba u għaddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanjiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, il-karjiet tal-farawn qawwiet u tefaħħom il-baħar. Marriħ qawwiet hemm nifsejk inġemgħu lil-mnijiet, bħal gozz twaffqu il-griegel. Għaqdu l-imwieġ f'nofs il-baħar. Għalladu, niġri warajhom nilħaqhom, naqsam il-priża u ikolli bix-xaba. Is-sejf tiegħi nislet u idi teqridhom. Infaħt fir-riħ tiegħi, għattihom il-baħar,
erqu bħaċ-ċompl il-mijiet qawwija. Minu bħalek fost l-allat mulej, minu bħalek kbir fil-qdusija, int tal-biża fil-glorji tiegħek, int li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb, int meddejt il-leminija tiegħek u beletom l-arġofija. Fit-tjubitek mexxej dan il-poplu li fdejt, bħiltek mexxejtu lejn l-amara qaddisa tiegħek. Twassalhom u tħawwilhom fuq il-muntanja wirt tiegħek, il-post mulej li jint għamiltu l-amara tiegħek, il-maqdes ja Sidi li ħejjew idejk. Il-mulej isaltan, għal dejjem ta' dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Qawwieti u għajnijiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli l-koll. Għax kbira jittiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħruħi balla tiegħi, għax hu libbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha l-mulej u ħatara fost kulħadd, daħħalha tagħmar fid-dar tiegħu u ħatara fost kulħadd. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, għażilha l-mulej u ħatara fost kulħadd. Eva għalqet il-bib tas-sema għal kulħadd, Marja Verġni fetħitulna mill-ġdid. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġi jżuru jifdi l-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi, fom il-profeti qaddisin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef l-Abraham missierna li jatina, li meħlusin minn idej l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Eva għalqet il-bib tas-sema għal kulħadd, Marja Verġni fetħitulna mill-ġdid. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marja Verġni, infaħruh u nitolbuh, tidħol għalina quddiemek ommok mulej. Xemx tal-ġustizzja qablek feġġet ix-xebba bla teba bħad-dawl taż-żernieq. Għamel li ngħixu dejjem fid-dawl ta' żjara tiegħek. Verb etern intażilt il-Marija biex tagħmmar fija bħal farka li ma titħassarx. Eħlisna mit-taħsir ta' dnub. Salvatur tagħna ntkellek il-ommok wifqa' ħdejk taħt is-salib. Bit-talb tagħha għatina li nissieħbu ferħana fid-tbatijietek. Ġesu l-aktar twajjeb, minn fuq is-salib intajt lill-ommok Marija bom Ġwanni. Għamel li bil-ħajja tagħna ninarfu bulieda. Wejja issa resqu talbna il-missierna tas-sema jew b'kuraġġ irresquh permezz Tomna Marija. Missierna,
li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għamel mulej li l-imqazza Marija dejjem veġni bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna. Teħlisna minn kull tiġrib u ddaħħalna fil-għena ta' slim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Hu tal-eżis rum qegħdin nofru il-Quddisa għar-Roħ Ewkaristiku Kassar. U biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqgħa Ġesu, ejja wissi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek li jien titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek. Wagħmel li aħna nistqarruk minn faħruk, mhux bil-fom u l-kliem biss, iżda bl-emil u tas-sew, biex jistħoqilna nidħlu fis-saltna tas-sema. Bi Kristu Sidna, Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Għażiż, nitolbok bil-ħerqa u d-dimalla li Kristu Ġesu li għadu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, fissem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu, xandar il-kelma, insisti f'waqtu u barra minn waqtu, ċanfar widdeb wissi bis-sabar kollu u bit-tagħlim. Għax jiġi żmien meta għat-tagħlim tajjeb ma jibqalhomx sabar, iżda widnejhom ikunilhom u jiġbru madwarhom qabda mal-min skont ma jixtiequ. U jwarbu widnejhom mis-sewwa biex jiġġerrew wara l-ħrejjef. Imin toqgħod dejjem b'għajnejk miftuħa, stabar fit-tiġrib, għamel ħidma ta' evanġelista, aqdi sewwa il-misteru tiegħek. Ngħid għalija demmi ġa mxerred b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabad it-taqbida t-tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum ħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili imma wkoll il dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dejra tiegħu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla.
Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek il-jum kollu. Twarrabnix meta nasal għax juħija. Titlaqnix meta tħallin li saħti. Imma jien nibqa' dejjem nittama u nkattar tifħirek kollu. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. Nersaq quddiem il-kobor tiegħek mulej Sidi biex il-ġustizzja tiegħek waħdek inxandar. U Alla sa żmien żożit jien tallimtni u jien sissadni nxandar eġubijietek u jien infaħrek bl-arpa għal fedeltà tiegħek Alla tiegħi. Nannilek biċ-ċetra għad-dis ta' Iżrael. Fommi ixandar il-ġustizzja tiegħek. Alleluja, alleluja. Ħenjin il-foqla fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu u jgħallem lin-nies fit-tempju qalilhom: iftħu għajnejkom mill-kittieba li jħobbu jduru mat-toroq bil-bies itwal jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzat u fis-sinagogi jaqogħdu fis-siġġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet. Iberbqu ġid ir-romol u mbagħad għal wiċċ in-nies idumu ħafna jitolbu. Dawn jieħdu kundanna aktar jibsa. Kien qiegħed biswit it-teżor, iħares u jara xi flus jitfgħu in-nies fit-teżor. Bosta onja bdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda armla fqira u tefet biex tgħin żgħar, jiġifieri xi ftit ċenteżmi. U sejjaħ id-dixxieplu tiegħu u qalilhom: tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefet aktar minn dawk kollha li tefgħu fit-teżor, għax dawk kollha tefgħu miż-żejjed tagħhom. Imma hi fil-faqar tagħha tefet kull ma kellha, għax dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk il-Vanġelu tal-lum hekk ifakkarna f'realtà oħra mill-ħajja tagħna l-insara, mir-realtà oħra fir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Għandna lil dawn in-nies deħlin fit-tempju, kulħadd qed jitfa' mill-aktar li jista', kien jitfgħuhom ġieli mill-għoli biex jarawhom biex iħabbtu huma neżlin il-flus. U hemmhekk f'dan il-kuntest tgħaddi din il-mara forsi mistħija u titfa' ftit ċenteżmi. Immaġna xi ħadd qablek tefa' 1000 euro, imbagħad inti titfa' 10 cents. Però min tefa' l-1000 euro qed jgħidilna Ġesu ta' miż-żejjed l-għandu, ta' forsi biex jidher. U din hi xi ħaġa li fi żmienna forsi qegħdin nimirdu bija. Hi sabiħ li tagħti. Per jiġu ċertu avvenimenti, id-donazzjonijiet jingħataw fuq it-televiżjoni u mmorru b'ċekkijiet kbar. Sewwa li nispiraw li wieħed għandu jagħti. Imma jekk imbagħad qed tagħti bħala promozzjoni, qed tagħti biex ismek jidher, qed tagħti għal festa biex ir-raħal tagħna jkun aħjar mill-oħrajn, qed nagħti għal festa biex id-duħħan tagħna jkun ikbar mid-duħħan tal-oħrajn, inkunu waqajna verament imbagħad għaċ-ċajt. Il-karità għandha tingħata lil min hu l-aktar fil-bżonn. Il-karità għandha tingħata f'postijiet fejn il-flus jingħataw kollha lil min hu fil-faqar. U l-fqir mhux tgħinu billi tagħtih il-ħuta, imma tgħinu billi tedukah. Allura aktar ma aħna ninvestu jekk konna
anke miż-żejjed u anke jekk ma jkunniex iż-żejjed biex ngħinu l-oħrajn biex jikbru għall-edukazzjoni tagħhom, għall-edukazzjoni mod speċjali tal-foqra dik hi l-akbar opra li nistgħu nagħmlu. Innutaw aħna meta konna knisja fqira, in-nies kienu jitolbu ħafna. Kienu jiġu fil-knisja u jagħtu mill-aħjar li kellhom, mill-ftit li kellhom, kienu jagħtu u kienu jsiru opri kbar u l-fidi kienet aktar ħajja. Imbagħad ġie żmien, ma nafx kif, imma bdew isiru proġetti kbar ta' festi, ta' statwi, ta' armar. Bdejna ninvestu f'affarijiet sekondarji, forsi għax sirna aktar sinjuri, u bdejna nilagħbu bl-affarijiet. Għalhekk jew nitolbu l-Mlej illum jagħtina l-għerf tiegħu biex ninnotaw x'għandna nagħmlu. Għax hawnhekk fl-ewwel parti tal-Vanġelu Ġesu lill-Fariżej qisu joħodha magħhom għax kienu jonfqu u jberbqu fix-xejn il-flus tal-foqra, joqogħdu fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet, fis-siġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jberbqu l-ġid tar-romol. Jew nitolbu l-Mulej biex il-Knisja tkompli dejjem aktar tikkonverti, biex il-Knisja tkun dejjem aktar skont il-qalb ta' Ġesu. Mhux tfittex il-postijiet ta' quddiem imma f'servizz lill-oħrajn. Fiskiet nitolbu fuq dan. Jew saħut l-eżis resqu talbna il-missierna tas-sema. Talbuk missier ħanin għal foqra kollha tad-dinja. Nitolbuk għal dawk kollha li b'mod ġenwin jagħtu l-karità mill-ftit li għandhom. Nofrulek ukoll lis-sinjuri kollha biex jarfu li l-ġid li għandhom mhumiex tagħhom, però dak ġie misluf għalihom bħal kull ħaġa oħra li hawn fid-dinja b'responsabbiltà lejn l-oħrajn. Talbuk missier ħanin kompli xħed fina d-doni tiegħek anke biex nedukaw l-oħrajn fil-fidi u fl-umanità tagħna. Ippurifikanna l-qalb tagħna biex issir tixbaħ aktar lil tiegħek. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej midejk sagrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Kollha tagħma fit-tjubitek Mulej, nresqu lejk l-offerti tagħna u nqagħduhom fuq l-artal imqaddes. Għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk. Bi Kristu Sidna, il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajja. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek. U fit-tifkira ta' Marija Om Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita, tat lid-dinja dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet,
mas serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int Mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati, ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-feħl qaw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħuta nirraqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Ewkaristiku, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatlinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. U issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jien nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fil-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen demmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu u issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu u issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, wagħmel li aħna nistqarruk u nfaħruk, mhux bil-fom u l-kliem biss, iżda bl-emejjel u tas-sew, biex jistħoqilna nidħlu fis-saltna tas-sema. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, irroddu ħajr lill-Alla.